Il-Federazzjoni Maltija għall-Isparar u Sport Malta s-siġġilaw ftehim biex il-Federazzjoni tkun tista' tagħmel użu u topera mill-faċilitajiet state of the art tax-shooting ranges nazzjonali f'Takandja. Permezz ta' dan il-ftehim, il-Federazzjoni se tingħata għajnuna finanzjarja ta' 40,000 euro fis-sena mingħand Sport Malta sabiex tibqa' sostenibbli u tkun tista' topera l-faċilitajiet tagħha eżistenti fosthom fil-bidnija filwaqt li timmassimizza l-użu tal-faċilitajiet li jinsabu f'Takandja. Il-President tal-Federazzjoni Pier Montebello spjega li b'dan il-ftehim se jiżdied id-dħul għall-Federazzjoni, jagħmel possibbli li torganizza kompetizzjonijiet fuq livell lokali kif ukoll trawwem it-turiżmu sportiv lejn pajjiżna billi ttella wkoll kollaborazzjonijiet ma' klabs tal-isparar barranin. Qegħdin nissettjaw kif jintużaw daw ir-ranges li fihom issa ħatibda tagħmel anke competitions il-Federation stess. Naraw ukoll introjtu li ħajkun hemm u kif ħajinqasam bej iż-żewġ entitajiet u għandna l-ħsieb ukoll u diġà għandna diversi taħdidiet għaddejjin ma' kif nistgħu wkoll nżidu t-turiżmu sportiv għall-Gżejjer Maltin. Is-Segretarju Parlamentari Clifton Grima qal li din il-kollaborazzjoni se tgħin sabiex jiġu attirati iktar kompetizzjonijiet internazzjonali lejn Malta u se tagħti stabbilità lill-Federazzjoni fisser kif pajjiżna jista' jkun destinazzjoni sportiva l-aqwa atleti tad-dinja. Stabilità li permezz tagħha Federazzjoni Maltija se tkun tista' tkompli tikber, tiżviluppa u taħdem tal-mod u manjera li jidħol flottika ferm aktar wiesa minn dak li ġie ftehim firmat illum f'dik li hija strateġija nazzjonali għall-isport għal pajjiżna. Permezz tagħha din l-istrateġija din naraw li nkunu nistgħu niksbu riżultati fuq livell internazzjonali. Spjega wkoll li l-ewwel sena tax-shooting ranges nazzjonali kienet waħda ta' suċċess kbir. Għandi għall-ewwel xhur kienu inkoraġġanti ħafna fejn it-tiraturi Maltin urew l-apprezzament tagħhom għal dawn il-faċilitajiet state of the art u tista' tgħid li l-ammont ta' tiraturi li jiġu b'mod regolari li dawn ir-ranges huwa wieħed li ħafna li saħansitra jisboq il-dak li aħna konna preparati. Il-kap eżekuttiv ta' Sport Malta Marku Tajjar saħaq li dan il-ftehim ta' vantaġġ mhux biss għall-istess federazzjoni iżda anke t-tiraturi. Issa l-federazzjoni se jkollha wkoll is-serħan tal-moħħ finanzjarju sabiex issa tiffoka prinċipalment biex twassal atleti f'kull dixxilpina biex jilħqu l-aqwa riżultati possibbli. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.